ura fl-istudio u għandi rokna interessanti immens naf li kulħadd ta' rilata magħha għax xi darba jew oħra, speċjalment f'daw l-aħħar xhur, kulħadd ġarraba din. Għandi l-ġurnal Joseph, wieħed analista u lieħor information specialist li ħajkun għadin nitkellmu fuq ftit fuq dawn il-messaġġi li qed nirċievu mill-bank. Li inti taħsibhom messaġġ veru mill-bank? Ma fi verità ma jkunx. L-ewwel nies, John Joseph, grazzi tal-li ġejtu għaliex naħseb illi din hija importanti ferm li n-nies hemm barra jiġu edukati fuqha. Mela nibdew mill-spoofing. X'inhu SMS spoofing? Ħalli nagħtu l-ewwel introduzzjoni. Allora, SMS spoofing huwa meta xi ħadd b'użu ta' ċerta teknoloġija jista' jibgħat SMS b'numru jew b'ID li ma kunx tal li qed tidher jiġifieri għall-argument tirċievi messaġġ mingħand il-bank personali tiegħek li da ma jkunx ġej mill-bank personali tiegħek għall-argument jistaqsik minn xi informazzjoni finanzjarja personali tiegħek bħal numri tal-kont bankarju tiegħek, passwords jew xi dettalji tal-kards tiegħek. Jista' saħan sitra wkoll jistaqsik forsi biex tikklikja fuq xi link li jniżilek software jagħmel xi ħsar lit-tagħmir tiegħek. Importanti li meta tirċivu dak tip ta' messaġġi ma tagħtix informazzjoni personali jew tikklikja fuq xi link jew tiffollowja. Jien m'ilux irċivejt anki mingħand klijent jien inkanta. U għandi klijent partikolari li għandu l-lukandi u kien għal ġivejt e-mail għallu li l-għet jabdejt jaw il-sistema tal-suppliers kolla taħħom. U l-akki li jenaf, ma kritjajt l-ebda links, ġveri di mux il-banek bis, l-kumpani u tirċivi l-e-mail tkun tal-ekwale ġifiri. Kwalunkwe tip ta' kumpanija jista' jiġi affettwat. L-idea tal-atturi maliċjużi huwa li jużaw informazzjoni li hija tajba jew viċin li hija tajba. U jużaw kontra n-nies li bl-aġla u dik hija il-key term li hemm, bl-aġla inti ħad tirrispondi lura b'mod li ħajt tiġi kontrik u dik l-aġla ma tiddentifikax li huwa għattu malizzjuż naħa l-oħra u minflok tibgħat pereżempju flus il-klijent tiegħek jew il-supplier tiegħek, inti ħadd tibgħat il-flus lejn persuna oħra li ma tafux. Tal-biża, ġifieri, u ġieli ibeżżaw, għax ġieli jgħidulek pereżempju jekk ma tibgħatx din l-informazzjoni sa tali data, tibqa' teħel xi charges. Importanti jekk il-lingwaġġ ikun ta' maġla jew ikun daqs aggressiv li dan trealizza li huwa lingwaġġ biex jipprova jagħmlek tagħmel deċiżjoni ta' malajr mera ma taħseb. Again, jekk fiha ċertu links importanti ma tafux fuqhom. U li possibilment ikun hemm xi żballi fil-grammatika jew fortografija. Il-banek jieħdu ħsieb li l-komunikazzjoni tkun diċenta ħafna meta jikkomunikaw. Jiġifieri jekk fiha ħafna żballi din hija bandiera ħamra li probably il-messaġġ huwa falsifikat. Normalment tintuża jew email jew messaġġ. Messaġġ ikun qisu automated message. X'inhu allura wieħed li għandu jinnota biex ma jaqax għaliha? Mela, dejjem jekk tara tħoss li l-messaġġ huwa suspettuż, jiġifieri jekk tistaqsik għal informazzjoni personali tiegħek, nerġgħu in-numru sħiħ tal-kont bankarju tiegħek, awtorizzazzjoni tal-internet banking jew dettalji tal-numru ta' sigurtà soċjali tiegħek, il-bank qatt mhu jistaqsuk għal din l-informazzjoni bil-messaġġi. Dik hija l-ewwel ħaġa. Tieni punt jekk il-messaġġ fih lingwaġġ again li huwa aggressiv, din hija indikazzjoni oħra li huwa falsifikat. Jekk fih xi links, importanti li ma tafsux fuqhom, dan jista' jieħduk għal website li hija tidher eżattament replika tal-kumpanija oriġinali, il-bank tiegħek jew any other company, li din tkun qed tintuża biex inti tagħti informazzjoni personali tiegħek u tintuża kontrik. U again nerġa' nenfasizza il-grammatika u l-kliem għax jekk ikun automated il-messaġġ
hemm ċans li jkunu fih dan it-tip ta' żbalji. Għandu jagħmel xi ħaġa bniedem kif nirċievi messaġġ għandi ninforma lil bank. Eżattament, dik hija l-aħjar ħaġa li tagħmel. Huwa importanti li jekk tara messaġġ jew tirċievi telefonata li qed jidher qisu qed jiġi minn bank, mhux bank biss, anki awtorità partikolari, pereżempju ġej mill-MFSA, mill-Pulizija stess, minn Transport Malta, jekk m'intix ċert li dik it-telefonata jew dak l-SMS veru ġi minn del persuna, inti iċċempellura u meta inti iċċempellura minħabba li qed tuża il-telephone number li huwa tal-organizzazzjoni li sibtu pereżempju online u taf li dak huwa żgur tiegħu, inti żgur ħa tasal leħ. Il-kwistjoni li meta tirċievi jew SMS jew telefonata jew xi kultant anki emails jista' jkun li daw jiġu spoofed. U l-indirizz li hemm jew il-telephone number li hemm ġo fihom ma juriex il-telephone number jew l-email address li huwa ta' minn veru qed jibgħat dik il-messaġġ. Jiġifieri inti qatt m'għandek tirrispondi lura. Jekk m'intix ċert fuq l-indirizz, indirizz email address, jekk tara li l-indirizz huwa pereżempju @gov.mt taf li jiġej mill-gvern. Jekk tara li mhuwiex @gov.mt aqbad u ċekkja mal-awtoritajiet. Telephone number jista' jiġi jidher li pereżempju tirċivi telefonata li ġej minn telephone number tal-Pulizija. Dawn l-atturi mal-izzjużi jistaw ibidlu, jagħmlu telefonata, ibidlu n-numru li ħajjidirlek fuq il-telefon. Il-caller ID. Il-caller ID. Jew fuq il-telefon jew fuq il-mobile. U bekk ikunu qed juru qishom ġejjin mill-Pulizija. Il-kwistjoni li jekk taqbod tgħidilhom jien mhux qed nafda li rċevejt telefonata mill-Pulizija ħanċempellura, inti li tista' tagħmel taqbad tmur fuq il-websites pereżempju tal-Pulizija jew tal-awtoritajiet jew tal-bank tiegħek u minħabba li qed tuża telephone number uffiċjali tagħhom inti tagħmel telefonata lura. Hi jisimha callback, hija teknoloġija daqsxejn antika vera, imma għalissa din hija l-unika mezz li għandna biex nipproteġu ruħna biex nkunu żguri li veru qed nitkellmu ma' dak li qed jitkellem magħna. U għet jistaj sarraħ rasu koll kifett inti l-ewel tajjeb. Il-bank jekk irid ikellmek anki għas-saħħa ta' data protection, mhux ħajamel xej via SMS. U lanqas telefonata, għax ilu manka biex tiftaħ kont mal-kontit li diġa għandek, hemm protokoll li titgħaddi minnu titmur il-bank, jiġifieri ħadkun fixi. Imma jkun hemm min jaqalja sfortunatament bħal il-hackers li qed jihekkjaw accounts ta' social media u mbagħad tirċievi pereżempju biex tivvutalhom. U link. Dejjem ikun hemm dan il-famuż link. Jiġifieri kieku jkolli nsaqsikom x'inhi l-iktar ħaġa komuni li huma jitolbu għalija. Il-personal details. Dejjem tru link tkun? Le, mhux dejjem minn link. Nista' nagħti eżempju ċar pereżempju. Persuna irċiviet SMS fuq l-istess telephone number tal-bank tiegħu. Minn fuq dal-SMS kien hemm URL. Kienu pereżempju l-erba' ta' filgħodu ma kienx qed jagħti daqshekk każ u iklikja fuqha. U dal-link qallu biex idaħħal l-informazzjoni personali tiegħu. Ma kienx qed jagħti daqshekk każ u baqa jidaħħal l-informazzjoni tiegħu, pereżempju daħħal l-ID tal-bank tiegħu, baqa jidaħħal pereżempju l-ID card number, il-card number tiegħu. Imma mbagħad pereżempju saqsa għall-awtorizzazzjoni mill-banking app tiegħu għal one-time password jew għal signature jew xi ħaġa li ħadd awtorizza transazzjoni. U f'dak il-ħin induna li da mhux veru l-bank. U allura qatagħha. Għall-inqas hemmhekk nistgħu ngħidu taqbadx u tagħmel authorizations ta' transactions minn fuq SMSs. Issa x'inhu jsir minn fuq dik ukoll? Il-managed sectors qed jirċievu dik l-informazzjoni dak il-ħin li jirċievuha qed jagħmlu telefonati tal-caller ID spoofing il dawn in-nies u jdilhom jien mill-bank.
għadu kif kienem transazzjoni sospettuża. Tista' tini il one-time password tal-account tijak u jihdu lek il one-time password minn hemm. Jiġri qatt m'għandek tagħti il one-time passwords jew signature details tal-authentication tijak tal-applications tal-bank. Il-bank qatt mhu ħajsaqsika l-informazzjoni sħiħa, ġifi jekk ħajsaqsika l-card number, ħaj jgħidlek biex tikkonferma pereżempju l-aħħar erba' numri, pereżempju anki social security number, ħajsaqsik biex tikkonferma l-aħħar erba' numri ta' social security number. 99% jekk mhux assolutament dejjem qatt mhu ħajsaqsi għall-informazzjoni kompluta. Għalxiex, għax aħna rridu nipproteġu il-klienti tagħna u l-klienti tagħna rridu jkunu jafu li il-bank qatt mhu ħajsaqsi għall-informazzjoni kompluta ta' pereżempju ID cards, card numbers, social security numbers, indirizz sħiħ, pereżempju forsi nsaqsu limu l-numru tad-dar tiegħek. Mhux ħansaqsuk għall-indirizz sħiħ. Issa security question tkun. Security question. Tkunu ċerti li qed titkellmu magħna. Ekku. Tal-biża, ma nafx irid iżidu xi ħaġa. From my end. As such, qed nikkomunikaw mal-MFSA, mal-pulizija, mal-awtoritajiet ta' telekom, ecc. Biex naraw x'jista' jsir minn fuqhom daw. Bħalissa minħabba l-caller ID spoofing u l-SMS spoofing, bħalissa fl-Ewropa ma jista' jsir xejn iktar minn li qed jiġri. Imma qed niddiskuti ma' telecom providers biex forsi nsibu mezz il-qudiem. Sewa wisbek ikun wieħed kun jista' jserraħ naqri iktar rasu. Fil-frattemp, intom li qed isseguna tistgħu tagħmlu l-parti tagħkom billi ma tagħtu l-ebda dettall u ovvjament l-edukazzjoni qiegħda hemm għalhekk jiġu persuni bħal dawn biex ikomplu kabruna l-arfin. Nirringrazzjakom minn qalbi, John Joseph. Grazzi tax-xogħol tagħkom.